Mindu l-gvern beda jħallas għal passaġġ tal-ajru tat-tieni ġenitur li jmur ma' uliedu għal kura barra minn Malta, 1018 il-ġenitur ingħataw bejniethom aktar minn 400,000 euro biex ikunu jistgħu jakkumpanjaw lil uliedhom taħt 18-il sena barra l-pajjiż. F'dawn l-aħħar 6 snin l-ikbar spiża kienet fl-2016, meta aktar minn 80,000 euro issarfu fi vjaġġi għal aktar minn 200 ġenitur li flimkien mal-mara jew raġel tagħhom setgħu jingħaqdu it-tnejn ma' uliedhom f'wieħed mill-aktar vjaġġi diffiċli fil-ħajja. Charlene Fenek mill-uffiċċju li jieħu ħsieb il-kura barra minn Malta fl-Isptar Mater Dei spjegat li vjaġġ bħal dan iġib miegħu bosta sfidi għal ġenituri, fosthom il-wafq mix-xogħol u l-fatt li jħallu ulied oħrajn f'Malta. Qalet li f'bosta każi pazjenti jdumu xhur twal jirċievu l-kura. Kellna tifla ilha sentej kważi hemmhekk, jiġifieri l-ġenituri tagħha jew ħajkollhom jinfirdu għal ċertu żmien biex xi ħadd jirritorna ħalli jkompli jaħdem biex jissapportja l-familja. Jew inkella jekk ħajamlu dawk ix-xhur kollha hemmhekk ħajgħaddhom diffikultajiet. Il-proċess jibda minn Mater Dei fejn il-konsulenti jkunu diġà qed jieħdu ħsieb lil pazjenti li jkunu għaddew mit-testijiet u trattamenti kollha possibbli. Sfortunatament ħafna mid-drabi id-data tkun fil-viċin. Allura ovvjament il-biljetti huma pjuttost għolin. Allura il-fatt li l-gvern jgħin bil-biljetti hija tajba ħafna. Apparti il-fatt li diġà għaddejjin minn problemi, f'daqqa waħda tgħidilhom trid tħallas xi 800 euro ta' żewġ biljetti biex imorru l-Ingilterra mill-lum. Biex issa fl-aħħar snin saru jitħallsu l-biljetti tal-ajru taż-żewġ ġenituri ta' tfal morda. Charlene tittama li l-qudiem din l-għajnuna tiġi estiża wkoll ma' pazjenti adulti. Pazjenti taħt 18 sena jitħallas il-biljett tagħhom plus żewġ persuni. U pazjenti minn 18 sena sar jitħallas tal-patient. Forsi l-qoddim għed jikkonsidra jitħallas ta' xi relativ ta' il-fuq minn 18 sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.